Fil-waqt li kważi d-djar kollha f'Malta b'xi mod jew ieħor huma armati għall-festa tal-Milied, din is-sena għall-familja Tewma minħal Tarxin l-unika spazju fejn jistgħu jarmaw ftit minn dak li fadlilhom mill-kollezzjoni ta' prasepji li darba kellhom wara li tilfu kollox fin-nirien ta' xarilu huwa fil-kappella magħrufa bħala tal-Madonna tal-Ftajjar fiċ-ċentru ta' Ħalluqa. F'din il-Knisja ċkejkna sibna lil ġew Tewma u lil martu jarmaw uħud mill-pasturi li sabu posthom fil-presepju tal-Knisja minkejja li kważi nqerdu. Il-pasturi battom kombinazzjoni salvaw għax qedhom ġo kaxxa qedhom ġo karozza u l-karozza ma kien ġo l-garax. U bekk salvaw. Imma l-baqra u l-ħmara u xi naħx tagħhom għax kien hemm aktar naħx ukoll. Dawk kienu fuq ir-raf, għadni ma niżżilthomx. U x'inqabad ir-raf waqgħu għal isfel u jew ma nafx, fortuna. Ma intradmu b'xi ħaġa u ma ħarqux għal kollox. Ġew ilu l-fuq minn 60 sena jaħdem il-presepji. Jiena għalaqt 71 sena. Naħdem il-presepju minn kont tifel. Prattikament minn kont minn snin 10 qatt ma waqaft nagħmel presepju. L-imħabba l-presepju nibtet ukoll fl-erba' wliedu tant li qis lil ibnu l-kbir bħala dilettant ikbar minnu. Il-kbir sar dilettant aktar minni. Jagħmel presepju, pasturi jagħmilhom hu kollox bideħ. Għandi t-tieni wieħed jgħinni ħafna wkoll, benġili ħafna xenarju, jgħinni fil-offrijiet ta' dwal. Il-parti mekanikal, meta nagħmlu xi mekanikal, kollox għalih. U żgħar jgħinu kif jistgħu. L-unika memorja tax-xogħol mitluf fin-nirien huma ftit ritratti fil-mowbajl ta' Joe. Ix-xewqa tiegħu hi li għall-milied ieħor ikollu mqar spazju żgħir fir-residenza tiegħu fejn ikun jista' jkompli bil-passjoni tiegħu. Nispera li s-sena d-dieħla fejn ħarqna jkun jekk mhux complete forsi l-garax lestu hekk u nerġgħu nagħmlu presepju żgur. Il-kappillan ta' Ħalluqa l-kanoniku Michael Zammit qal li fil-kappella medjevali qed issir wirja ta' diversi prasepji. Qal li l-idea oriġinali biex din il-kappella medjevali tibda tilqa' presepji tal-Milied ħadet żvolta meta seħħ l-inċident fil-familja Tewma. Xarilu nqala lill-familja Tewma u allura kienet iktar ta' spinta biex iktar norganizzaw bil-qalb din il-wirja għadu nur il-familja Tewma. Il-kappillan spjega wkoll kif il-poplu Luqi ta' ħafna sosten lill-familja Tewma wara l-inċident. Waqt kunċert tal-Milied u fl-inawgurazzjoni tal-presepju l-ġdid tal-Knisja, grazzi għal ħafna nies anka l-isfijiet tagħna li għaddew anka kontribuzzjonijiet tagħhom, hemm ġbarna s-somma sabiħa ta' 9,000 euro lil din il-familja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.